għalik, Marija, bil-grazzi minn Blijas. دوك الزمين يسوقنا شهر بيغير واليوم ناقصة كنت شبيه سنيورون نبضون كنت هندون صيف نبضون سفر رجالة في الكنيسة Sefik malanċ nimbirka, kollok dija u ġmil bil-libsa li xsilt f'demmek xrim bla biza, tajt qudiem kulħadd ix-xhieda. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu mis-Santu.
flimkien mal-mixja li din nagħmlu bir-relikwi tas-Sana Deodato, flimkien ħanitolbu talb għall-martri ta' żmienna. Biex dawk il-Kattoliċi Kristjani li qegħdin jiġu persegwitati fid-dinja illum minħabba twemminhom mhux biss pajjiż imbeda, imma jista' jkun anke fl-istess pajjiż tagħna. Nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu trinità rid ikun li dem bħalna. U ġusti jaffrilna d-nubietna ħlistna mnar tal-infern. U ġen l-ruħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Kristus vincit, Kristus regnat, Kristus, Kristus imperat. Tieni misterjum tal-tbatija, meta sidna Ġesu Kristu kien marbut ma' kolonna u magħha fraġellaw. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek. Mbierek inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek. Mbierek inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek. Mbierek inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek. Mbierek inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek. Mbierek inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Inkantaw. Kristus vincit, Kristus regnat, Kristus, Kristus imperat. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek. Mbierek inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Mbierek inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
سليم عليك مريم بالجرازيا مملية ملاي ميك برك انت في وسط النساء برك الفروع شفتيك جسوم. Gloria al Padre, al Espíritu Santo. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma tal-tana, ġisot britalina rdikum li bħalna, u ġustija frilna d-nobietna ħlisna mnar l-infer, u ġenna li ruħ kolla speċjalment dawk l-għandhom bżon tal-nebja. Inkantaw. Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Nimeditaw r-raba misterju tal-batija, meta sidna Ġesu Kristu kien ikkondannat għal-mewt bis-salib. Kull min jistqar qudiem il-bnedmin li huwa miegħi, jien ukoll nistqar li jiena miegħu qudiem missieri. Nitolbu għal dawk it-tfal, studenti u żgħażagħ persegwitati fil-klassijiet tagħhom u fl-iskejjel tagħhom stess minħabba twemmin tagħhom fi Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltatek ikoll li tritin kif is-samek fl-ard. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Gloria al Padre, al Espíritu Santo. Marija Santissima, rina li inti jomna, għalik jisma tal-tana, ġisot britalina rdikum li bħalna, u ġustija frilla d-nobietna ħlisna mnar tal-infer, u ġenna l-irbaħ kolla speċjalment dawk l-għandhom bżon tal-mina tijak. Inkantaw. Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Il-ħames misterju minn tal-batija. Ġesu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Bħalma d-dek li jintem jgħaddim il-prova tan-nar, ekku kollha aħna jeħtieġilna nagħtu xhieda ta' fidi. Niftakru f'dawk iż-żgħażagħ u persuni adulti bulid, ippersegwitati. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, berk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, berk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek, berk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek. Tiġi saltnatek ikun li tritit kif is-sema jibda fl-ard. Slima lik
Marija bil-grazzja mamlija l-mulejmija imbirik int fost in-nisa, imbirik il-front tal-ġuftijiet Ġesu. Glorja l-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santi. Għadnijom u mulej il-mistri ta' dejjem jistriju fil-paċi. Qabel ma nidħlu l-Knisja l-Barka Sakramentali, għanitolbu permezz tal-kant il-litanija tal-martri. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Addisa Marija Alla, San Giuseppe, San Juan Battista, daw li ġejjun ma kollha apostli. San Matteo, San Luqa, San Mark, San Juan, San Pietro, San Shmuel, San Bartolomeo, San Mattia, Sant'Andrea, San Filippo, San Tomas, San Giuda Taddeo, San Barnaba, San Paul, intom għaddisin apostli evangelisti kollha ta' Alla, tolbu għalina. Dawn li ġejjin huma papijiet martri. San Linu, San Kletu, San Callisto, San Ponziano, San Fabiano, San Massimiliano, intom għaddisin martri kollha ta' Alla. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu.
missier għalin ismewwi, għamel li fidi li tajna b'dom Ġesu Kristu, ibnek ukuna, u l-fjamma tal-ħabba b'sawwa fiqluna mill-Ispiritu Santu li għandu fina l-kama ħdija fil-midja ta' sajtna. ħalli l-grazza tiegħek tibdilna b'diewa ħawtina taż-żerriet tal-Vanġelu li jittella l-għaġna tal-umanità u tal-ħolqien kollu. L-istennija fiduċjuża tassew il-ġodda u għarf ġdida, meta melu s-sinat tal-ħażen tfeċċa dejjem il-glorja tiegħek. Ħadd ħeġġeġ il-grazzja tal-ġublew mill-ġdid fina pellegrini tal-kama, ix-xenqa għal-ġid tas-sema u x-xerri fuq id-dinja kollha il-ferħ u l-paċi tal-feddejn tagħna. Lilek Alla jinbierek għal-dejjem kull ġeħu glorja f'kull żmien. Amen. Alla tul ħajjin metti jissirna li nismaw mieti għal ismek jiġi saltat li jkun dak il-ġdid fis-sema hekk dak dar. Wasalna kien madina l-Rabbina b'durek l-Akhrin. Għala ħan ġibna l-istamin. Marja grazzi li birkajna mostennisa mubira l-frod għal-iftijak Ġesu. Gloria al Signore e al Spirito Santo. A Dio come stiamo bene, ci stiamo in pace. Vieni